Riżultat pożittiv ferm għall-Partit Laburista f'Għawdex. Fil-lokalitajiet Awċin il-Partit Laburista kiseb total ta' 49.5% tal-voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 48% tal-voti. F'dawn l-elezzjonijiet għall-ewwel darba il-Partit Laburista kiseb il-maġġoranza fil-lokalità tal-Munxar, fl-istess waqt ikkonferma u saħħaħ il-maġġoranza fil-Qala u x-Xara. Fin-Nadur il-Partit Laburista wkoll kiseb riżultat b'saħħtu tant li kien ftit voti bot minn maġġoranza Laburista. Il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat stqarr li r-riżultat f'Għawdex huwa prattikament l-istess bħar-riżultat miksub mill-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Il-Munxar ikkonfermat li f'Għawdex ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet ġie mill-ġdid ripetut. Jidher ċar li l-Awċin qegħdin jifhmu li qabel kien hemm Ministeru għal Għawdex, illum hemm Gvern għall-Awċin.